L-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar mill-Malta Today juri li fl-aħħar xhur kompli tonqos il-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela dan minkejja li l-Magna ta' Kastilja minn wara l-budget imbarkat f'ġimgħat ta' propaganda sfaċċata u reklamar sabiex jimbuttaw il-messaġġ tal-Gvern. Iżda jidher li n-nies mhux qed jemmnu dak li qed jingħad mill-Prim Ministru. Fil-fatt il-livell ta' fiduċja fil-Prim Ministru niżel minn 45% għal 41%. Dan fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch żamm l-istess livell ta' appoġġ li kellu fl-aħħar survey tal-Malta Today. L-istess tħarriġ juri li l-Partit Nazzjonalista qed jirbaħ aktar voti mill-Labor milli qed jitlef. Is-survey tal-Malta Today qed istampa ta' 9,000 bħala differenza ta' voti bejn iż-żewġ partiti l-kbar. Dan ifisser ukoll li l-Partit Nazzjonalista għad fadallu aktar xogħol x'jagħmel mal-votanti fix-xhur li ġejjin sabiex ikompli jikkonvinċi lin-nies li huwa l-Gvern alternattiv, xi ħaġa li Alex Borch bħala kap tal-Partit Nazzjonalista qed jixpruna b'saħħa kbira.